fin ta' Diċembru fl-1905 li McElroy u McCartney illi ftwaqfu ġewwa Malta. Din il-lif kien nisser kif mill-kobor tal-progress li kien sar pajjiżi oħra u l-ardna għajla mess. Niżel u tila fi żmien il-flotta għallif niftakar kulħadd jimbotta minn ġol-barrakka bil-lift kun mor 50 minuti tasal il-port. Lift mhux xi wirtatna iżda kien dera lokali fil-barrakka fuq għalija imwaħħad mas-sur Tawali. 60 sena wara l-annu